Il-ġurnal L-Orizzont irrapporta kif il-President tal-Assoċjazzjoni Medika Maltija, Dr. Martin Balzan, barra l-pajjiż jgħid mod iżda f'Malta qed jgħid mod ieħor dwar is-sitwazzjoni tal-imxija. Fil-fatt f'ġurnal awtorevoli Olandiż bl-isem ta' Elsevier inqas minn ġimagħtejn ilu, il-President tal-Unjon tat-Tobba pubblika artiklu bi studju xjentifiku fejn indika li Malta għandha rata ta' mortalità ta' 1.5% li kienet lanqas osservata mill-pajjiżi u reġjuni kollha li ħares lejhom. B'kuntrast semma kif fis-Qallija rata ta' mortalità kienet ta' 8% u fir-reġjun tal-Kalabria fl-Italja wkoll ir-rata hija ta' 8.4%. Fl-artiklu tiegħu bit-titlu Medical Hypothesis, id-dikjarazzjonijiet ta' Balzani kontrastaw bil-kbir mad-dikjarazzjonijiet li jagħmel fl-aħħar jiem fejn fost l-oħrajn beda jsejjaħ lill-Gvern biex idaħħal mill-ġdid restrizzjonijiet fuq l-attività ekonomika u soċjali f'Malta. Fit-22 ta' Lulju li għadda Balzan semma kif in-nies ta' Malta u Għawdex għandhom karatteristiċi li jikkontrollaw b'xi mod l-imxija tal-COVID-19. Saħansitra Balzan jgħid fl-artiklu li minkejja li l-isptarijiet tat-Tramuntana tal-Italja huma tal-ogħla livell kif ukoll kien hemm proċessi mediċi tajbin flimkien ma' rati għoljin ta' testijiet tal-virus u intraċċar tal-kuntatti tan-nies infettati, xorta waħda s-sitwazzjoni spiċċat kienet ferm qar minn reġjunijiet fin-nofsinhar tal-Italja. L-Orizzont irrapporta li dawn l-istqarrijiet jikkuntrastaw sewwa ma' dak li jgħid f'pajjiżna il-President tal-MAM fejn sostna li l-miżuri mediċi u mal-mod kif l-imxija ma laqtitx daqstant lil pajjiżna, tant li issa qed isostni li hemm bżonn miżuri aktar restrittivi. F'dawn l-aħħar ġimgħat fl-istess żmien li kiteb dan l-artiklu fuq ġurnal Olandiż, Balzan kien qiegħed jesprimi b'konvinzjoni li s-sitwazzjoni ta' pajjiżna fejn tidħol l-imxija tal-COVID-19 hija waħda inkwetanti u sejjaħ lill-Gvern biex idaħħal mill-ġdid bosta restrizzjonijiet. Dan kollu jmur ukoll kontra r-rakkomandazzjonijiet tal-Għaqda Dinjija tas-Saħħa li sostni li biex wieħed idaħħal restrizzjonijiet ir-rata tat-testijiet pożittivi trid tisboq il-5%. Ċifri uffiċjali tal-awtoritajiet tas-saħħa juru li f'pajjiżna ilna mis-7 ta' April li għadda ma jkollna rata ta' pożittivi li hija l fuq minn din il-linja gwida tal-WHO u bħalissa r-rata qed tkun qrib 1% jew 5 darbit anqas. Intant fil-jum tal-erba' ċifri uffiċjali tal-awtoritajiet tas-saħħa Maltin uraw ukoll kif sa nhar it-tnejn li għadda kienu biss 3 persuni li ddaħlu fl-isptar Mater Dei għall-kura minħabba li kienu infettati bil-coronavirus. Dan fil-waqt li 9 persuni oħra kienu fl-isptar Boffa u 4 persuni oħra fl-isptar privat ta' San Tomas. Kelliem għall-Ministeru tas-Saħħa spjega li l-biċċa l-kbira ta' dawn l-aħħar pazjenti fi sptarijiet barra Mater Dei m'għandhomx bżonn kura għal virus fi sptar, iżda nżammu hemm għaliex kienu jgħixu ma' persuni vulnerabbli jew ma jistgħux iżommu distanza soċjali ma' nies oħra fejn jgħixu. L-aħħar ċifri mill-awtoritajiet tas-saħħa juru wkoll li fl-aħħar ġimgħat inqas minn persuna għal kull 10 persuni infettati kien jeħtieġilhom li jirċievu l-kura fi sptar u l-ebda persuna ma nżammet fit-taqsima għal kura intensiva.